Bl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu. Amen. Il-paċi ma'kom. Bdejna niċċelebraw is-solennità Quddiesa ta' Pentekoste 50 jum fuq l-Għid il-Kbir. Kienet diġà tradizzjoni li il-poplu Ludi ċelebra din il-festa kbira u f'din il-festa ebrajka l-apposti kellhom l-esperjenza qawwija tal-inżul fuqhom tal-Ispirtu ta' Ġesu, l-Ispirtu mwiet mill-mulej. U aħna llum niċċelebraw l-inżul tal-Ispirtu Santu waqt li f'din il-Quddiesa qegħdin nirringrazzjaw il-Alla tal-25 sena ta' ħidma tar-Richmond Foundation. Hija preżenza sabiħa ta' volontarjat li tgħin kategorija speċjali ta' nies għażiża ħafna fl-għajnejn tal-mulej. U fil-bidu ta' din il-Quddiesa aħna niftakru it-talba sabiħa ta' San George Preka li l-mulej ngħidulu grazzi Sinjur Alla u aħfirli Sinjur Alla. Nistqar l-Alla li jista' kollox u lilkom ħuti li ngħaddibt ħafna bil-ħsieb, bil-kliem, bil-emin, billi ħallejt mirjieti. Tiegħi, bl-akbar tiegħi. Għalhekk nitlob lill-imqazza Marija dejjem Verġni, l-anġel qaddisin kollha u lilkom ħuti biex titolbu għalija lill-mulej Alla tagħna. Eħna lina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna l-ħajja ta' dejjem. Gloria all'Alla fil-oli tasmawit. Oh
nitolbu. U Alla li tista' kollox għatina li tiddi fuqna id-dija tas-sebħ tiegħek. U li l-Ispirtu Santu jimla bil-qawwa tad-dawl tiegħek lil dawk li twildu mill-ġdid bil-magħmudija u jwettaqhom fil-grazzja li tajthom. Bibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħixu jsaltanu flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Eżekiel. F'dak iż-żmien ġiet fuqi id il-mulej u ħaditni fl-ispirtu tal-mulej u ħaditni f'nofs il-wied. Dak kien miżjud bl-Adam u għaddieni daw ramejt madwarhom u kien hemm kotra kbira imxerda mal-wied u kienu kollha niexfa oxqox. U l-mulej qalli: "O bniedem, jista' dan l-Adam jerġa' jieħu il-ħajja?" Jien weġibt: "Sidi mulej, dana inti tafu." U qalli: "Ħabbar lil dan l-Adam u għajdlu: O Adam niexef, isma' l-kelma tal-mulej. Hekk qal Sidi mulej: Ara, jiena se nġib fik ir-ruħ inti terġa' tgħix u ngħid fik in-nervi u ntellalek il-laħam u niksik bil-ġilda u nqiegħek fik ir-ruħ u inti terġa' tgħix u tkun taf li jiena l-mulej." U mbagħad ħabbart kif ornali u jien u nħabbar instema' ħoss u wara l-Adam tqanqal u kollha bdew resqin lejn xulxin, għadma lejn għadma. Jien ħarist u wara fihom in-nervi telalhom il-laħam, fuqhom infirxet il-ġilda, imma n-nifs ma kienx hemm fihom. U qalli: "Ħabbar lir-ruħ, ħabbar o bniedem u għajt lir-ruħ, hekk qal għalli Sidi mulej, ejja ruħ mill-erba' rieħat tad-dinja, onfoħ fuq din il-mejtin, ħa jarġgħu jieħdu l-ħajja." Jien ħabbart kif ornali u r-ruħ daħlet fihom u reġgħu ħadu l-ħajja u waqfu fuq irġielhom, eżerċizzju kbir fuq il-kbir. U qalli: "O bniedem, dan l-Adam huwa d-dar kollha tal-Iżrael. Ara huma jgħidu: niexxef għadma, it-tama tagħna qabet, ridna għal kollox. Għalhekk ħabrilhom u għajdilhom: hekk qal Sidi l-mulej. Ara jien niftaħ il-qobra tagħkom, poplu tiegħi, u nġibkom lura fl-art Iżrael. U mbagħad tkunu tafu li jien mulej, meta niftaħ il-qobra tagħkom u ntellakom il-qobra tagħkom, poplu tiegħi, u jien ngħidilkom fruħi fikom u terġgħu tieħdu l-ħajja. Inqedkom fartkom u tkunu tafu li jiena l-mulej. Hekk qatt u hekk nagħmel." Oraklu tal-mulej. Il-kelma tal-mulej. San sponsorjali. Ikollok ħniena minni u Alla u fit-jubitek fil-kobor tal-ħniena tiegħek ħassar ħtidieti. Aħsilni kolni mill-ħtija tiegħi, naddafni mid-dnub tiegħi. Alleluja, alleluja, alleluja. Int li tħobb il-qalb sinċera, għallimni l-erf fil-fond ta' qalbi. Roxni bl-ilma u nassafa. Aħsilni u aktar mis-silġ nibjat. Alleluja, alleluja, alleluja. Oħloq fija qalb safja o Alla u spirtu qawwi ġeddet fija. La twarrabniex minn qudiemek. Neħħix minni l-spirtu qaddis tiegħek. Alleluja, alleluja, alleluja. Rodd il-ħniena tas-salvazzjoni tiegħek u bl-ispirtu qalbini wettaqni lill-bnedmin nalmek triqatek u l-ħajtin lejk jerġgħu lura. Alleluja, alleluja, alleluja.
It-tieni qari mill-ittra ta' San Paolo Apostlu lir-Rumani. Ħuti, aħna nafu li l-ħolqien kollu għadu s'issa jitnied bl-uġieħ tal-ħlas. U mhux hu biss, imma wkoll aħna li għandna l-ewwel frott tal-Ispirtu. Aħna wkoll nitniedu fina nfusna waqt li nistennew l-adozzjoni tal-wlied, il-fidwa tal-ġisimna. Aħna salvi bit-tama. Meta wieħed jara l-ħwejjeġ li jkun it-tama, ma tkunx aktar tama, għax kif jista' wieħed jittama l-ħwejjeġ li ġaj jkun ra. Imma dak li qegħdin nittamaw jekk maħniex narawh qed nistennewh bis-sabar. Hekk ukoll bl-Ispirtu min-naħa tiegħu jgħinna fin-nuqqas ta' ħila tagħna. Għax aħna anqas biss nafu nitolbu kif imiss, imma l-Ispirtu stess jidħol għalina bit-talb tiegħu bit-tnejjid li ma jistax jifisser bil-kliem. U Alla li l-ħarsa tiegħu jinfett il-qlub. Jaf x'inhi x-xewqa tal-Ispirtu. Bit-talb tiegħu jidħol għal qaddisin skont ma jrid Alla. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr. Spiritu Santu, ejja fina, raġġ ta' dawl għaddis għatina, xerdu fruħna mis-smewiet. U missir il-foqra tiegħek, inti ġib id-doni miegħek, tani b'dawlek għall-pluliet. Inti l-aqwa faraġġ tagħna, fik kulena x'ħin tkun magħna, tħossok fewġa ħelwa ir-ruħ. Flajja lejn is-serħ twassalna, jekk imħeġġa wisq trażżanna, mill-għajnejn tixxotta id-dmuħ. U daw l-ħini ta' qdusija nitolbuk li bik mimlija tkun il-qalb ta' kull fidil. Mingħajr dawlek li jmexxina ebda ħajr ma jkun hemm fina, ebda safa fl-emil. Naddaf kull fejn hemm id-dbajja, fejn hemm nixfa, reġġa' il-ħajja lil miġruħ għatih fejqan. Rattab fina l-ebusija, għati lil-berdin bżulija, ejn li tfit-triq lil min beżan. Għati s-seba doni tiegħek lil min jimxi fidil miegħek u li fik jistrieħ kull ħin. Għati lil kull virtu sabiħa, ħlas ta' salvazzjoni sħiħa, għati il-ġenna lit-tajbin, Amen, Alleluja. Spiritu Santu, imla l-qlub tal-fidili tiegħek u kebbes fihom in-nar ta' mħabbtek. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. Fl-aħħar jum tal-festa, il-jum l-aktar solenni, Ġesu qam jgħid bleħenoli, min jieħdu l-aċċ jiġi għandi u jixrob. Kif tgħid l-Iskrittura, min jemmen fija minnu joħorġu xmajjar ta' ilma ħaj. Dan qalu għall-Ispirtu li kellhom jirċievu dawk li jemmnu fih, għax l-Ispirtu kien qatt ma ngħatalhomx, billi Ġesu kien għadu ma ġiex igglorifikat. Il-kelma tal-mulej.
Il-Vanġelu li għadna kemm rajna jgħidilna li id-don tal-Ispirtu kien intimament marbut mal-glorifikazzjoni ta' Ġesu. Fil-fatt, il-Vanġelu ta' San Ġwan fil-kapitlu 7 li silta minnu għadna kemm smajna jitkellem dwar l-Ispirtu u jagħmel dan il-kumment. Il-mulej għal dan għall-Ispirtu li kellhom jirċievu dawk li jemnu fih, għax l-Ispirtu kienet ma natalhomx billi Ġesu kien għadu ma ġiex igglorifikat. Fil-Vanġelu ta' San Ġwan il-glorifikazzjoni ta' Ġesu dan il-mument huwa marbut mal-passjoni u l-mewt tal-mulej. Lejliet il-passjoni tiegħu fl-aħħar ċena l-mulej diversi drabi jitkellem dwar din il-glorifikazzjoni. Waslet is-sija li fiha bin il-bniedem ikun igglorifikat. Kelm oħra għal din il-glorifikazzjoni fil-Vanġelu ta' San Ġwan hija l-irfuħ ta' Ġesu, li jitolla l-fuq, li jintrefa. Meta jiena nintrefa l-fuq, niġbed lil kulħadd lejja. Bħalma Mosè olla is-serb fid-deżert hekk jitolla bin il-bniedem biex kull min jemmen fih salva. Id-don tal-Ispirtu għalhekk huwa marbut ħafna mad-tbatija ta' Ġesu, mal-misteru tal-għotja totali tiegħu innifsu. Huwa don prezzjuż għaliex il-prezz tiegħu huwa d-demm ta' Ġesu. Huwa don prezzjuż għaliex jintroduċina lej dik il-loġika li l-mulej prova jispjega lid-dixxipli ta' Emmaus u ma kellux bin il-bniedem ibati u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. L-Ispirtu huwa wkoll l-Ispirtu tal-glorja ta' Ġesu. Ma l-Ispirtu Santu la jnessina u lanqas iġalna nistħu mill-misteru tas-salib tal-mulej. Anzi, l-Ispirtu Qaddis, l-Ispirtu veru ta' Ġesu, jatina l-qawwa inġorru s-salib tagħna, jatina l-qawwa naraw l-erf tal-mulej fil-misteru trement ta' tbatija tiegħu. U ma kellux bin il-bniedem ibati u hekk jidħol fil-glorja tiegħu. L-Ispirtu Qaddis huwa l-Ispirtu tal-glorja, imma fl-istess ħin huwa l-Ispirtu li l-mulej jagħti minn fuq is-salib. Dawk il-famużi kelmiet li jagħtina l-Evanġelju u ħarġet ruħu, rat ruħu. Wara kollox, espressjoni antika fil-lingwa tagħna, semitika, u qrib ħafna l-Aramajk li kien jitkellem Ġesu, li l-Ispirtu Santu tgħidlu wkoll ruħ il-qodos. Ruħ il-qodos. L-isem tal-Ispirtu Santu fit-tradizzjoni antikissima tispjega propju li huwa r-ruħ tal-Qudusija. Lil-mulej tagħna meta hu radd ruħu lill-Missier u li jagħti lill-Apostli tiegħu fil-jum tal-irxox tiegħu meta jonfoħ fuqhom u jagħtihom l-Ispirtu Santu, jagħtihom il-qawwa li jaħfru d-nubiet. Għaliex għax l-Ispirtu Qaddis tal-mulej mhuwiex biss dak l-Ispirtu li gwidana lejn il-glorja permezz ta' triq tas-salib, imma wkoll l-Ispirtu tal-maħfra, tar-rikonċiljazzjoni. Aħna u nfakru 25 sena
ta' Richmond Foundation irridu napprezzaw li daw l-ispirazzjonijiet li l-mulej poġġi f'tant qlub ġenerużi huma wkoll frott tal-Ispirtu Qaddis tiegħu li ma jikkanċellax is-salib mid-dinja imma jagħtina qawwa inġorruh u l-ġanna ngħinu l-xulxin inġorru d-batija tal-ħajja. U dan huwa opra sabiħa li qegħdin tagħmlu u jalla tkomplu tagħmlu u nixtieq nirringrazzjakom ukoll talli bħala espressjoni tal-gratitudni tagħkom u parti miċ-ċelebrazzjonijiet tagħkom iddeċidejtu wkoll li tirritornaw lejn il-mulej li huwa l-għajn ta' kull grazzja biex tgħidulu grazzi. Il-mulej ukoll jitkellem dwar l-Ispirtu bħala xmajjar ta' ilma ħaj. L-ilma huwa essenzjali għal-ħajja. Kull fejn hemm l-ilma hemm il-ħajja. U d-deżert isir deżert minħabba in-nuqqas kroniku tal-ilma. U l-Ispirtu Santu huwa din ix-xmara ta' ilma ħaj għaliex kull fejn hemm hu hemm l-Ispirtu tal-ħajja. Hemm ir-ruħ vera. Hemm dak kollu li jagħti sens, li jagħti toma tajba lil ħajja tagħna. L-Ispirtu ma jkissirx in-natura tagħna l-bnedmin imma jeleva. Għax l-Ispirtu huwa l-ilma li jippurifika. Huwa in-nida ħelwa li l-pjanta ma tkissirix imma kull filgħodu tanija bi ftit arja friska. Kemm hu ħaġa sabiħa anke meta fis-sajf ikonna dak isħana kbira li toħroġ fil-ġnien jew inkella f'bitħa fi għandek ftit pjanti u tara dawk id-djamanti tan-nida fuq il-weraq. Frott tal-kondensazzjoni imma huma wkoll sinjal tal-azzjoni tal-mulej fil-ħajja tagħna li mhijiex azzjoni violenti imma azzjoni ta' faraġġ, ta' dawl. Kemm hi ħaġa sabiħa li aħna fit-tratti ma' xulxin kif nittrattaw li xulxin, nimitaw ukoll il-mod kif Alla jitratta magħna. Dejjem bil-paċenzja iħabbat fuq il-bib ta' qalbna mingħajr violenza, imma b'insistenza kbira ta' min iħobb ħafna. Illum nitolbu l-Ispirtu tal-imħabba biex aħna wkoll nitalmu bħalu inħobbu l-xulxin b'delikatezza, b'tenerezza. Inkunu għal xulxin ir-ruħ tal-qodos, Spirtu li jwassal għal vera qdosija. Jina nemmen falla wieħed il-missier li jista' kollox li ħalaq is-sema u l-art. Dak kollu li jidher u dak li ma jidirx. U f'mulej wieħed Ġesu Kristu iben waħdini ta' Alla. Imnissel minn missier qabel kull żmien. Alla minn Alla, dawl minn dawl, Alla veru minn Alla veru. Imnissel mhux magħmul, natura waħda mal-missier u bih sar kollox.
Niżel mismewiet għalina l-bnedmin u għal-fidwa tagħna. U ħalġisem bis-seta tal-Ispirtu Santu minn Marja Verġni u sar bniedem. Salbu ħalina bata taħt Ponzju Pilatu, miet u difnuħ. U fit-tielet jum qam minn bejn l-imwiet skont il-kodba mqazza. U tela s-sema u jgħat fuq il-lemin tal-missier. U għandu jeġa jiġi bil-glorja biex jagħmel ħaq mill-ħajjin u mill-mejtin. U s-saltna tiegħu ma jkollix tmiem. U fl-Ispirtu Santu mulej li jagħti l-ħajja li ġej mill-missier u mill-iben li hu meqjum mweġġa fl-imkien mal-missier u mal-iben u li tkellem fom il-profeti. U fi knisja waħda Quddiesa Kattolika Apostolika nistqar mudija waħda l-maħfra tad-nubiet u nistenna l-qawma mill-imwiet u l-ħajja ta' żmien li ġej. Amen. L-Ispirtu ta' Alla jgħajjixna u jaqadna fl-imkien. U għatina l-għajnuna li neħtieġu biex nikbru u nitqawwew qudiem Alla u qudiem il-bnedmin. Ejjew nitolbu lill-missier biex iġedded fina l-Ispirtu li nissel fina fil-mamudija tagħna. Għal-Knisja biex tibqa' dejjem miftuħa l-bidliet li l-Ispirtu tiegħek irid minna nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li għandhom ir-responsabilità ta' tmexxija biex iħallu l-Ispirtu tiegħek imexxi lilhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li jinsabu fid-dlam minħabba l-konflitti fil-ħajja tagħhom biex iħallu l-Ispirtu tiegħek idawwalhom nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għal dawk li huma nieqsa mill-għaqal biex l-Ispirtu tiegħek isibu lajn tal-erf u r-rażan nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. Għall-impjegati kollha tal-Fondazzjoni Richmond biex fil-ħidma tagħhom ma' min wafdat f'idejhom juru twieba u imħabba nitolbu. Ismana nitolbuk mulej. O Alla, missier li tfajt fina l-Ispirtu Santu. O Alla, missier li tfajt fina l-Ispirtu Santu, kif wedna ibnek, kompli ġeddet fina l-qawwa li jagħtina biex nikbru fl-imħabba lejk u ninaqdu ħaġa waħda maħutna, bi Kristu Sidna. Amen.
Tolbuħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun joġob lill-Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa il-mulej minn idejk is-sagrifiċċju għat-tifħir u l-glorja ta' ismu għal-ħtiġijiet tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. ċerret mulej il-barka tal-Ispirtu tiegħek fuq l-offerti li ġibna quddiemek u għajn il-Knisja tiegħek biex turi f'dawl qawwi lid-dinja kollha il-verità tal-misteru tas-salvazzjoni bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej magħkom. U miegħek ukoll. Nerfgħu qlubna l-fuq. Nerfawhom lejn il-mulej. Niżuħal il-mulej Alla tagħna. Hekk sewwa u xira. Sewwa b'xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien nrodulek ħajr. Għaxin biex ittemm il-misteru tal-għajt, illum oġbok tagħti l-Ispirtu Santu lil dawk li għamilthom wulid adottivi tiegħek u seħibthom ma' ibnek il-waħdin. U l-Ispirtu Santu fil-biru tal-Knisja tal il-ġnus kollha biex jarfu lill-Alla u waqqat f'xirka waħda il-ħafna ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda. Għalhekk dan il-feħ tal-għajt imxerred ma' kull imkien fid-dinja. Il-bedwin kollha jimtlew bilena u l-qawwiet tas-sema mas-setat tal-anġli jinżġulek innu ta' glorja u bla qiegħda itennulek. Qaddis tas-sewint mulej u jistoqlok it-tifħir tal-ħolqien kollu għax bibnek Ġesu Kristu Sidna u bil-qawwa tal-Ispirtu Santu inti tagħti l-ħajja. Kollox tqaddes u tibqa' dejjem tiġbor għalik poplu biex mintluħ ix-xemx sanżula issirlek offerta safja. Għalhekk mulej ġejna quddiemek dawn l-offerti biex ikunu konsagrati lilek. Miċ-ċokol tagħna nitolbuk qaddishom l-Ispirtu tiegħek biex isiru il-ġisem u d-demm ta' ibnek Ġesu Kristu Sidna li bik-mandament tiegħu qegħdin niċċelebraw dan il-misteru. Għaxu fil-lejl li fih ngħata lina għall-ħobs, radlek il-ħajr, birek, qasam, tali d-dixxipli tiegħu u qal, ħudu u kulu l-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Hekk ukoll wara lik laħa l-kalċi, radlek il-ħajr, birek, tal dixxipli tiegħu u qal, ħudu u jxorbu minnu l-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' għal dejjem. Id-demm li jxerret għalikom u għal-bnedmin kollha għal-maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan tifkira tiegħek. Dan hu l-misteru tal-fidi.
Għalhekk mulej aħna nagħmlu dan tifkira tal-passjoni li bija ibnek f'dina u tal-qgħu min utlu glorjus tiegħu fis-sema. Aħna li qegħdin nistennew u nittamaw it-tieni miġja tiegħu, brat il-ħaj nofrulek dan is-sagrifiċċju ħaj u qaddis. Ħares nitolbuk lejn l-offerta tal-Knisja tiegħek. Ara fiha l-vittma li bis-sagrifiċċju tagħha ritterġa' tħabbibna miegħek. Għamel li aħna li se nissaħħu bil-ġisem u d-dem ta' ibnek, nimtlew bl-ispirtu qaddis tiegħu u nkunu ġisem wieħed u ruħ waħda fi Kristu. Nitolbuk li hu jagħmel minna offerta li tibqa' għal dejjem quddiemek biex inkunu nistgħu niksbu l-wirt mal-magħżulin tiegħek, mal-Verġni Mqazza u Malla Marija, ma' San Ġusepp, mal-Apostli u l-Martri Glorjużi tiegħek u mal-qaddisin kollha li kif nittamaw jidħlu dejjem għalina quddiemek. Għamel nitolbuk mulej li din il-vittma li terġa' tħabbibna miegħek tkun taslim u salvazzjoni għad-dinja kollha. Wettaq fil-fidi u fl-imħabba l-Knisja tiegħek tul il-mixja tagħha fid-dinja. L-qaddej tiegħek il-Papa Franġisku, l-Isqof tagħna Charles, l-isqfijiet u l-ministri kollha tiegħek u l-poplu kollu li inti ksibt għalik. Il-qabit bat-talb u x-xewqat ta' din il-familja li inti ritta tinġabar madwarek. Qader mis-sirħanin l-uliedek kollha kull fejn jinsabu aqadhom miegħek il-koll. Ħen għal ħudna mejti. Għal dawk kollha li ħallew din il-ħajja fis-sewwa tiegħek daħħalhom fis-saltna tiegħek fejn nittamaw li aħna wkoll qatt naslu biex il-koll flimkien nitaxqu għal dejjem bis-sefħ tiegħek bi Kristu Sidna li bih infawwar id-dinja b'kull ġid. Bi Kristu ma' Kristu fi Kristu, jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox flimkien mal-Ispirtu Santu kull ġieħu glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu kif għallimna ridna nagħmlu Ġesu li ben ta' Alla għas-salvazzjoni. Li inti fl-ismowit jitqaddes ismek tiġi saltnatek ikun l-art.
Nitolbu. Għamel mulejrit qarbina li għamilna tiswilna ta' ġid billi tħeġġiġna dejjem iżjed b'dak l-ispirtu li jint b'mod tal-għaġeb sawwaqt fuq l-apostli tiegħek bi Kristu Sidna. Amen. Il-mulej ma'kom. Alla missir id-dawl li l-lum oġbu jdawwa li d-disċipli bl-Ispirtu Santu li sawwab fuqhom, jagħtikom il-ħena tal-barka tiegħu u jkatrilkom dejjem id-doni tal-Ispirtu Santu. Amen. In-nar tal-għaġeb li der fuq id-disċipli bil-qawwa tiegħu inaddafkom minn kull ħażen u jimlikom bid-dija tad-dawl tiegħu. Amen. Dak li ġabar flimkien il-kotra tal-ilsna fl-istqarrija ta' fidi waħda iwettaqkom sal-aħħar fl-istess fidi biex biha tiksbu kull ma qegħdin tittamaw. Amen. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier u l-Iben u l-Ispirtu Santu. Amen. Morru fil-paċi ta' Kristu. Richmond Foundation tirringrazzja lill-eċċellenza tiegħu l-isqof Xikluna li ċċelebra dil-Quddiesa u s-saċerdoti li joġobhom jikkonċelebraw il-kapitlu tal-Katedral tal-Kooperazzjoni u St. Paul Choral Society tal-li animaw din iċ-ċelebrazzjoni b'tant armonija. Iltqajna hawn biex nirringrazzjaw lil Alla ta' dak kollu li jagħmel mal-Fondazzjoni matul dawn il-25 sena u nassigurakom li jagħmel ħafna permezz ta' diversi persuni li kienu ċentrali fl-iżvilupp tal-Fondazzjoni, nixtieq issa nesprimi ringrazzjament lil daw il-persuni. L-ewwel nett lil Dr. Luis Gallia li oġbina qatmana llum li kellu l-viżjoni tar-rwol li setet tieħu l-Fondazzjoni fis-soċjetà Maltija u li taħt id-dekasteru tiegħu twaqfet il-Fondazzjoni fl-1993. U lill-policy makers kollha, inkluż Dr. Lawrence Gonzi li matul iż-żmien fehmu l-bżonn u appoġġjaw b'diversi modi lill-Fondazzjoni biex tkun tista' tipprovdi servizzi dejjem aktar varjati u ta' kwalità lil persuni fil-bżonn fil-komunità tagħna. Nirringrazzja lill benefatturi tagħna, mingħajr l-għajnuna tagħkom aħna ma nistgħux nagħmlu x-xogħol tagħna. Ir-riżorsi importanti ħafna
Kull ħaddiem ħaqqu l-ħlas tiegħu u r-riżorsi tal-benefatturi jgħinuna nleħqu mal-ispejjeż. Napprezzaw mill-qalb li taħsbu fil-fondazzjoni u fil-persuni li jagħmlu użu mis-servizzi tagħha. Lill-volontiera li jagħtu mill-ħin tagħhom biex jgħinu lill-fondazzjoni b'mod prattiku. Aħfrulna meta ma nurukomx kemm napprezzaw il-ħin u servizz li tagħtu. Id-dedikazzjoni u l-impenn tagħkom huwa ta' eżempju kontinwu għalina l-ħaddiema. Aħna grati lejkom. Lil dawk kollha li servew fuq il-bord tal-fondazzjoni matul iż-żmien. Intom emmintu fil-fondazzjoni u investejtu ħinkom biex servejtu fuq il-bord. Il-fondazzjoni llum tinsab hawn bis-saħħa tad-direzzjoni tagħkom. Apprezzament speċjali lill-fundatur u chairperson is-Sur Gullajmir u lill-ko-fundatur is-Sinjura Gonzi. L-enerġija, speċjalment tas-Sur Gullajmir, żammet lill-fundazzjoni mhux biss ħajja imma żagħżugħa. M'għandniex kliem biżżejjed biex nesprimu l-gratitudni li tixirqilkom. Lill-kapijiet li servew qabli b'mod partikolari Dolores Gawċi li ma setax tingħaqad magħna li hija indisposta, hija xprunat l-iżvilupp tal-fondazzjoni mill-ewwel żminijiet tagħha. Illum qed niċċelebraw il-frott tal-ħidma fuq diversi snin u nirringrazzjawha tal-fondazzjoni stabbli li rawmet. Lil professjonisti fil-qasam tas-saħħa mentali kollu li naħdmu magħhom kuljum. Grazzi tal-appoġġ u l-kollaborazzjoni tagħkom, tad-diskussjoni li twassalna biex niftehmu dwar servizz ta' kwalità li jirrifletti mill-qrib il-bżonnijiet u d-dinjità tal-klijenti tagħna. Huwa onur għalina li naħdmu magħkom. Lill-kollegi ħaddiema tal-Fundazzjoni, intom il-fus tax-xogħol kollu li jitwettaq mill-Fondazzjoni. Lil dawk kollha li ħadmu mal-Fondazzjoni matul is-snin, imma b'mod partikolari lil dawk li jaħdmu magħna llum. Intom il-Fondazzjoni. Mingħajrkom il-Fondazzjoni ma teżistix. Grazzi tal-vokazzjoni li bija tagħmlu xogħolkom kuljum, li ħafna drabi jitlob minnkom aktar milli hu mistenni u intom tagħtu bil-qalb. Il-Fondazzjoni grata lejkom. Finalment l-aktar importanti, dawk il-persuni kollha li jagħmlu użu mis-servizz li toffri Richmond Foundation, kemm dawk li jgħixu fid-djar tagħna, dawk li nsegwhom mill-qrib, kif ukoll dawk li fittxew is-servizzi tagħna xi darba jew oħra. Intom ir-raġuni għaliex teżisti l-Fondazzjoni. Mingħajrkom il-Fondazzjoni ma jkunx hemm bżonna. Aħna qegħdin hawn għalikom u għal dawk kollha li ser jiġu bżonna fil-futur. Grazzi tal-fiduċja li għandkom fina u fis-servizz li noffru. Inwedukom li nibqgħu nagħmlu l-almu tagħna biex nagħtukom l-aqwa servizz. Lilkom ilkoll li naqadtu magħna hawn illejla, nirringrazzjakom.